Pajjiżna qed ifakkar 39 sena ta' Malta ħilsa minn meta għażel li ma jibqax jiddependi mill-barrani u ltaqa' mad-destin tiegħu. It-triq għal 31 ta' Marzu tal-1979 ma kienitx waħda faċli. Ir-rieda u d-determinazzjoni tal-Gvern Malti dak iż-żmien imexxi mill-Perit Domintov wassu għal ftehim importanti mal-Gvern Ingliż biex Malta ma tibqax tintuża bħala bażi militari. Dakinhar il-Prim Ministru ta' Malta xel it-torċa tal-ħelsien fuq il-monument fil-Birgu, fost il-ferħ u l-ajat tal-pubbliku preżenti l-isparar tal-murtali, id-daq tal-marċi mill-banet u d-daq tal-qnipen tal-knejjes. Kien f'dak il-moment li l-bandira Ingliża bdiet tniżla. Jgħat niżlet mill-Baħr Ingliż David Gilchrist ta' 23 sena, li mbagħad geżwira u ħabidejn il-ħaddim Malti Carmel Boxall ta' 22 sena mill-Birgu. Biex imbagħad bdiet tira l-bandiera Maltija li tellaħħa Alfred Xwiereb ta' 45 sena minn Burmla li kien welder it-Tarzna. Minn dakinhar beda jinkiteb kapitlu ġdid li sawar f'39 sena ta' ħelsien. Kapitlu ta' Malta ħilsa, indipendenti, neutrali u punt ta' paċi fil-Mediterran. Din is-sena ċerimonji fl-okkażjoni ta' Jum il-Ħelsien saru fil-jiem li għaddew minħabba l-festi marbuta mal-ġimgħa mqazza u l-Għid il-Kbir, filwaqt li r-regatta tradizzjonali ta' Jum il-Ħelsien se ssir nhar is-Sibt 7 ta' April. Bil-Prim Ministru Joseph Muscat tenna l-impenn tiegħu biex ilesti lil Malta għall-futur għall-ġenerazzjoni li jmiss.